Il-Ministru Owen Bonnici sfida lil Simon Busuttil biex jipprova bid-dokumenti li ħallas il €250,000 li Zarem Vassallo tal-Partit Nazzjonalista ftit tal-jiem wara li nagħlaq id-deal skandaluż tal-art tal-Lavingbrow. Bonnici qal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Hawn fakkar kif ftit tal-jiem biss wara li sar deal bejn il-Gvern u Zarem Vassallo dwar 21 tomna art fal-qormi, Zarem Vassallo ta' €250,000 lill-Partit Nazzjonalista. Fl-2012 l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borg Olivier kien qal b'ġurament fil-qorti li dan kien self li sar minħabba problemi finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Allura d-domanda hija ċara. Hemm xi rabta bejn l-ewwel fatt u t-tieni fatt u biex il-poplu jserraħ rasu qed nisfida lil kap tal-Oppożizzjoni fisem il-Partit Laburista li għada l-ħadd meta jitkellem fiċ-ċentru lokali tal-Partit Nazzjonalista jippubblika provi li juru li dan il-loan tħallas lura lis-Sur Vassallo. Jekk ma jagħmilx dan, allura l-poplu jasal għal konklużjonijiet tiegħu. Il-Ministru Bonnici sfida wkoll il-Busuttil biex jgħid jekk Zarem Vassallo għandu xi ċedola jew inkella jekk parti mis-self li kien ta' daritx f'ċedola. Diġà huwa ħażin ħafna fil-fema tiegħi illi wara jsir deal bħal dan dak li gawda mid-deal, li benefika mid-deal jispiċċa jagħti €250,000 lill-partit li huwa fil-gvern. Għalija diġà hija xi ħaġa ħażina. Imma aħna qed ngħidu illi jekk dan il-loan tħallas lura, iġibilna l-provi Simon Busuttil. Kien irrimarkat ukoll jekk hix kombinazzjoni li Vassallo xtara l-kumpanija LBM Breweries bil-patt li jitru l-kundizzjonijiet ta' art u ċens u f'temp qasir il-gvern qabel li jitħassru l-kundizzjonijiet u jifdi ċens. U minflok issoktaw il-proċeduri legali li beda d-Dipartiment tal-Artijiet daħalat soppardi u qal li nstab kompromess. Saħansitra l-Ministru Bonnici reġa' sostna li Jason Soppardi kien iltaqa' ma' Zarem Vassallo u għedu kompromess. Il-Ministru Bonnici waqt il-konferenza tal-aħbarijiet sostni l-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax jibqa' mistoħbi mill-ġurnalisti u wieġeb l-aktar moċċar aktar u aktar meta jgħar lil kulħadd korrott.